Jekk verament irid ipoġġi l-interess nazzjonali qabel kollox, il-Prim Ministru Robert Abel għandu jitlob lil Rosien Cutajar biex tirriżenja minn membru parlamentari mingħajr aktar dewmien. U jekk ma tirriżenjax minn jedda, għandu jkeċċija mill-grupp parlamentari tiegħu. Hekk insista l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fid-dawl tal-fatt li rapport tal-Kummissarju dwar l-standards fil-ħajja pubblika jitkellem ċar dwar ksur ta' etika. Madankollu, Abela reġa' ddeċida li ma jiddeċidix wara li Cutajar ma ddikjarax ħlasijiet ta' eluf ta' euro u kisret il-kodiċi ta' etika għal ministri u segretarji parlamentari. Il-konklużjoni tal-Kummissarju għall-standards fil-ħajja pubblika tajt li Cutajar kienet ħatja ta' ksur ta' dmir tagħha li tinkludi fid-dikjarazzjoni tal-assi il-ħlas ta' senserija fuq proprjetà li kienet se tinbih lil Jorgen Fenech, illi jfisser li l-Kummissarju ma jemminx il-verżjoni tad-deputat Laburista. George Hisler rakkomanda lill-Kumitat Parlamentari dwar l-standards pubbliċi biex jieħu l-azzjoni li jitirlu xirqa fid-dawl tal-evidenza li ġabaru. Il-Kumitat laqqa tnejn fejn tresqet mozzjoni tal-Oppożizzjoni biex dan ir-rapport ikun pubbliku. Il-Kumitat qabel u għalhekk issa rapport huwa aċċessibbli fl-intir tiegħu. Skont dan ir-rapport, fix-xhieda li tat Rosien Cutajar igidbet lill-Avukat Joseph Camilleri u qalet li mhux hi kienet is-sensara. Cutajar qalet li lil Jorgen Fenech kienet kelmitu dwar din il-proprjetà fl-imdina il għaliex bħalma taf in-nies jitkellmu bejniethom u li kienet qaltlu li vera sabiħa din id-dar. Mistoqsija dwar is-46,500 euro li hu mifhum li Cutajar ħadet fuq dan id-dil. Cutajar ċaħdet li ħadet ċentesmu, iżda sostniet li Jorgen Fenech kien ta' 9,000 euro bħala birthday present. Iddeskrivit lil Fenech bħala ħabib ta' diversi snin u li kien hemm snin minnhom li kienu close ta' xulxin, filwaqt li żiedet li m'għandix għalfejn tidħol fid-dettall. Sa dan it-tant, meta George Hisler staqsija dwar l-affidavit li sar quddiem il-kollega tagħha stess, Ian Castaldi Paris, Rosien Cutajar ikkwotat kelma b'kelma dak li batet f'messaġġ li deputat seħba. Kliema kien, int bis-serjetà trid tkun mejjed bil-ġuħ biex taċċetta li tagħmel affidavit fals kontra kollega tiegħek u persuna ta' 73 sena, b'referenza l Carmel Farrugia magħruf bħala ċalittikka, ħabib intimu ta' Cutajar u skontu stess konsulent fis-segretarjat tagħha. Il-Kumitat Parlamentari issa ġġorna għat-tnejn li ġej meta mistenni jiexed il-Kummissarju għall-Standards George Hisler.